Id-direttur u proprjetarju ta' Baltimore Fiduciary, l-awditur Richard Abdillah Castillo, irreżenja mill-kariga tiegħu bħala direttur ta' Premier Capital u l-Grupp Healy. Dan qabel il-ħruġ ta' 20 miljun euro f'bonds minn Premier Capital. Il-Premier Capital qalet li Abdillah Castillo rreżenja minn direttur tiegħu sakemm issir l-inkjesta maħtura mill-Prim Ministru brabta mill-investigazzjoni ta' Capital One. Kif irrapportat minn Malta Today, l-investigazzjoni tal-Pulizija ma kienx segwita meta l-investigaturi intebħu bil-preżenza tal-membru parlamentari nazzjonalista Beppe Fenekadami, dak iż-żmien assistent parlamentari għall-affarijiet interni bħala direttur ta' Baltimore Fiduciary. Fil-waqt li Abdillah Castillo issa rreżenja mill-kariga tiegħu f'entità li hija separata minn Baltimore, Beppe Fenekadami u l-kap tal-Oppożizzjoni baqgħu jinsistu li min-naħa tal-Viċi Kap Nazzjonalista m'hemm ebda responsabilità x'tinġar. Bħala fatt li Baltimore Fiduciary ġiet identifikata fl-investigazzjoni tal-Pulizija bħala l-azzjonista nominata u dik li sselfet issimha l-Capital One Investment Group, kumpanija li s-sidin tagħha kienu suspettati brabta ma' traffikar ta' droga fl-Olanda. Fil-fatt kien f'investigazzjoni dwar id-droga mmexxija mill-Pulizija Olandiża f'Amsterdam f'Novembru 2012 li tfaċċa dokument li wassal għal suspett ta' ħasil ta' flus f'Malta. Il-Pulizija Maltija mbagħad intalbet tajn fl-investigazzjoni fejn transazzjonijiet ta' 5 miljun u 300,000 euro komplew ikabru s-sospetti. Iżda 3 xhur qabel l-elezzjoni tal-2013 il-fajl kien imwarrab.